Id-deputat nazzjonalista Jason Azzopardi li kien għamel allegazzjonijiet li semma xi Ministru minn Vince Muscat il-Koħħu brabta ma' reat kriminali ser jaffaċċja proċeduri dwar disprezz lejn il-qorti minħabba dawn l-istess allegazzjonijiet li jagħmel pubblikament fuq ir-radju. Dan wara li l-Maġistrat Rachel Montebello ordnat li ssir seduta fejn fiha Jason Azzopardi ikollu jispjega dak li qal b'informazzjoni li allegatament ġiet provduta lill-Pulizija fl-investigazzjonijiet. F'digriet tal-qorti l-Maġistrat sqarret li hija tal-mistħija kif atti tal-każ li kellhom ikunu ppreżentati fil-qorti spiċċaw imperċa fuq il-mezzi tal-midja. Id-digriet kompla jgħid kif dan huwa qatt ta' disprezz lejn l-istituzzjonijiet ġudizzjarji u li jimmina l-integrità tal-proċeduri u l-amministrazzjoni tajba tal-ġustizzja. Il-Maġistrat Montebello qalet li Azzopardi se jkollu jwieġeb fil-qorti dwar din it-tixrid ta' informazzjoni